Il-ħamis ġiet inaugurata wirja ġdida fil-Mużew Marittimu fil-Birgu li turi r-rabta ta' pajjiżna mal-baħar. Din il-wirja qed tittella fit-tmiem l-ewwel fażi tal-proġett ta' restawr li qed isir f'dan il-mużew li ma' proġett u kofinanzjat minn fondi Ewropej u fondi mill-grants Norveġiżi. Permezz ta' din il-wirja l-istorja rikka ta' pajjiżna qed tiġi preservata u barra minn hekk qed ikompli jingħata l-ħajja il-patrimonju kulturali ta' pajjiżna. Fil-wirja qed jiġu esibiti oġġetti li jvarjaw minn pitturi differenti inkluża dik li imħasba li l-eqdem waħda li nafu biha f'pajjiżna li turi l-battalja ta' Lepanto sa strumenti antiki għall vjaġġar fuq il-baħar. L-ewwel fażi tal-proġett li ġiet finalizzata tinkludi r-riġenerazzjoni tal-aktar partijiet li kellhom bżonn restawr fil-binja, kif ukoll it-twaqqif tat-taqsima tad-diġitazzjoni fih dan Heritage Malta. Mid-9 ta' frar il-Mużew Marittimu se jkun miftuħ kuljum, appartijiet tlieta mid-9 ta' filgħodu sal-5 ta' filgħaxija matul frar u mill-10 ta' filgħodu sas-6 ta' filgħaxija bejn Marzu u Diċembru. Il-mużew huwa aċċessibbli wkoll għal persuni li jużaw is-siġġu tar-roti.